Għal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, il-ġurnata ta' tlieta hija waħda sewda d-demokrazija ta' pajjiżna. Dan wara li l-Parlament approva l-emendi dwar iċ-ċittadinanza b'investiment b'ċertu kundizzjonijiet għal prezz ta' 650,000 euro. Simon Busuttil qal li l-Gvern qed jirrompla fuq kulħadd. Huwa sostna li l-Partit Nazzjonalista mhu qed jeskludi xejn saħansitra anki li jaħdem biex isir referendum abrogattiv. Meta mistoqsi minn One News dwar l-iżbalji fatwali li qal fid-diskors tiegħu it-tnejn filgħaxija dwar is-setturi tas-saħħa, persuni b'diżabilità, l-IT fl-iskejjel, fil-kunsilli lokali u għawdex, il-kap tal-Oppożizzjoni ħarab għal kollox milli wieġeb il-mistoqsija. Busuttil qal li l-figuri li kwota huma figuri tajbin u huwa il-Prim Ministru li qed jawweġ il-fatti. Imma nassigurak illi l-figuri illi kwotajna aħna kienu figuri korretti. U għalhekk jiena qatt illi d-diskors tal-Prim Ministru kien mimli spin għax jipprova kif il-fatt jagħmel id-diskors stess tal-budget illi il-verità jew idawwara jew jgħid parti minna biss. Fil-fatt il-budget kif għadt il-bieraħ fih numru ta' miżuri tajbin imma mhuwiex onest għax iħalli l-ikraħ barra. Dwar it-tariffi tad-dawl għal matul il-lejl, Simon Busuttil li kien l-awtur tal-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista xorta wiegħed li se jkun hemm roħs għal konsumatur meta kellu pariri mill-konsulenti tiegħu li dan ma setax isir. Fl-istess waqt, Simon Busuttil qal li hija gidba li l-Gvern se jraħħas il-kontijiet tad-dawl. U tinkwetawx fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin aħna ser nidħlu f'dettall fejn ħanuru illi dak li qed jgħid il-Gvern illi l-kontijiet ser jonħsu 25% fil-fatt hija. Fl-aħħar nett il-kap tal-Oppożizzjoni rrefera għal parir tal-Avukat Ġenerali li qal li ebda gvern ma jista' jirtira ċittadinanzi. Simon Busuttil qal li huwa għandu pariri bil-kontra.